Nhar il-ġimgħa li ġej 16 ta' Jannar il-Partit Laburista se jorganizza rally fil-Kottonera Sports Complex biex ifakkar is-sitt snin ta' Robert Abela bħala Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista. Hemm diversi modi ta' kif wieħed jista' jasal fil-Kottonera Sports Complex li jinsab ftit il-bogħod minn fejn jarma s-suq bejn Bormla u l-Birgu. Il-maġġor parti tal-Kumitati Lokali Laburisti f'Malta u Għawdex qed jorganizzaw it-trasport bil-coaches u l-minibuses u allura wieħed hu mħeġġeġ biex jikkuntattja l-Kumitat Lokali tal-lokalità għal aktar dettalji. Imbagħad hemm il-party buses ta' żgħażagħ Laburisti. Waħda min se jiġi mill-lokalitajiet ta' Tramuntana u oħra għal dawk li ġejjin minn nofsinhar ta' Malta. Tul il-vjaġġ se tindaq mużika minn DJs sinonimi ma' żgħażagħ sakemm jaslu l-Kottonera Sports Complex fejn hemm jingħaqdu mal-kumplament tal-folla li tkun qed tinġabar għall-ispettaklu li se jittella qabel id-diskors tal-Prim Ministru. Min se juża tal-linja jew jaqaf fil-belt u minn hemm jaqbad ir-rotta tal-Kottonera Sports Complex jew inkella hemm tal-linja numru 4 tinżel fil-waqfa ħawli. Min hemm kull ma trid timxi triq fuq il-ħawli lura u jaqsam it-triq għall-kumpless. Wieħed jista' wkoll jaqbad tal-linja numru 3 u tieqaf fejn hemm il-waqfa Rix tmur fejn jarma l-Monti sabiex tasal fil-post. Hemm ukoll il-ferri mill-Belt Valletta għal Bormla li kollu bla ħlas u jimxi sal-Kottonera Sports Complex. F'każ li wieħed irid jasal hemm bil-vettura privata jista' jagħmel dan billi jiġi min-naħa tal-Kottonera minn fejn jarma l-Monti jew inkella min-naħa ta' Ħażabbar bi Sweet Bib is-Sultan. L-awċini li jixtuq jingħaqdu għaċ-ċelebrazzjonijiet jistgħu jaqbdu l-Gozo Channel jew il-Fast Ferry inkella jkellmu lill-kumitati lokali Awċin jew il-Ġuża Kassar li jorganizzaw trasport tar-rally ta' nhar il-ġimgħa li se jibda mis-7 ta' filgħaxija il qudiem.